25 sena banda l-kompożizzjoni ta' Surmas Richard Buġeja, Surmas direttur tal-istess għaqda li bħalissa nilqgħu magħna l-għaqda mużikali Santa Maria ta' Ħaddingli u b'pjaċir nilqa' hawnhekk lil Franco Avejer, uffiċjal tal-għaqda mużikali li mew se nitkellmu dwar is-sem li tagħti l-għaqda mużikali Santa Maria għal-festi fġieħ Santa Maria f'Ħaddingli. Il-kompożizzjoni ta' Surmas direttur Richard Buġeja marċ mill-isbaħ hemmhekk il-marċ li smajna 25 sena banda waqt hawnhekk fl-isfond tista' qegħdin nisimgħu il-marċ Antonja tal-Assistent Surmas William De Battista u l-mikrofonu mill-ewwel ħanaddih lil-Sur Franco Avejer li huwa uffiċjal tal-istess għaqda mużikali. Sellimlek Franco. Nsellimilek Rej u nirringrazzjak tal-opportunità li tajtna bħastin li moddi għal din l-intervista. Franco, min se naraw seħ ġdid fih dan is-soċjetà tagħkom? Bla dubju ta' xejn, kif tgħaddi kull festa, aħna nerġgħu nibdew naħsbu biex naraw x'għamilna fil-festa li għaddiet u ntejbu fuqha. Komplejna b'ammont ta' tisbieħ fil-gazin. Fil-gazin stess, bqajna naħdmu biex nkomplu. Tajb li ngħidu li l-gazin huwa ġdid issa mbena ġvera ma tantx għandna parti minnu li hija ġdida. U sentejn ilu propjament ftaħna s-sala l-ġdida, s-sala Matera Amabili, so din is-sena komplejna nżidu wkoll xi tisbieħ fiha fejn bħalissa propju għaddej xogħol ta' pitturi ta' mużiċisti biex insebħu din is-sala stess. Naturalment xogħol li jsir mill-volontiera u ġvera fih dan. Xogħol li eżattament isir mill-volontiera u barra minn hekk ukoll trid ammont kbir ta' flus u taħdem għal dawn il-flus biex tagħmel tajjeb għal dan it-tisbieħ kollu li wieħed ikun qiegħed jara fil-gazin u xejn. Franco, ħan nitkellmu sa fuq punt ieħor ta' importanza għaliex il-festa, is-sem ta' soċjetà jkun naturalment li ħaġa importanti li hija wieqfa li s-soċjetà. Sa jkun is-sem tagħkom għall-festi ta' Santa Maria f'Ħaddingli dis-sena? Is-sem ta' soċjetà l-aktar li jinvolvi għal-banda sewwa. Hemm diversi servizzi ġifieri li dejna l-banda tieħu sem fihom fl-okkażjoni tal-festa tal-Patruna tagħna Santa Maria. Bdejna qudiesa nhar il-Ħadd il-5 ta' Wissu li għadda li approvju tkun qudiesa ta' ringrazzjament fejn il-banda ħadet sem mal-kor Reġina Ċeri tal-parroċċa l-qudiesa ta' ringrazzjament li saret fil-Knisja Parrokjali ta' Ħaddingli. Il-ħamis li għadda wkoll ċelebrajna dik li ħna nsejħu l-festa tat-tfal fejn it-tfal tal-lokal jiltaqgħu kollha flimkien u jagħmlu kortejo b'Madonna li l-għaqda għandha jarfawha it-tfal stess fuq il-bradella tagħha u jibqgħu sejrin f'kortejo ma' diversi toroq tar-raħal fejn jispiċċa fil-gazin spiċċa fil-Mużew tas-Subien. Hemmhekk ġiet iċċelebrata qudiesa u l-banda tagħtu ukoll is-sem tagħha. Bħala banda wkoll il-lejla ġifieri s-sibt ħadd jieħu sehem fil-ħruġ tal-Vara Titolari ta' Santa Maria u ħatkun qiegħda tieħu sehem ukoll fil-quddiesa li ħatkun animata wkoll kemm mill-banda kif ukoll mill-kor tal-parroċċa. It-tnejn li ġej, it-tnejn ħajkollna kunċert ġenerali ħajkun bi prova għal kunċert li aħna nagħmlu ta' kull sena għal lejliet il-festa. Issa nitkellem aktar fid-dettall fuq dan il-kunċert li ħajkun daqsxejn speċjali wkoll din is-sena. Mal dan il-konċert jista' jattendi l-pubbliku kollu ħajsir fil-sala Kumitat 2000 hija s-sala t'isfel tal-Gazin u jibda l-ħadd tas-7 ta' filgħaxija. Mbagħad il-ġimgħa 17 ta' Wissu ser ikun hemm ukoll marċ illi mat-toroq tar-raħal li l-banda ħatkun qiegħda tieħu sehem fih. Mu jgħaddi ovvjament minn diversi toroq tal-lokal. Is-sibt 18 ta' Wissu huwa lejlet il-festa għall-banda huwa daqsxejn jum speċjali. Din is-sena forsi aktar minn ġranet oħra. Ir-raġuni hija illi din is-sena ser nkunu qegħdin niċċelebraw l-20 anniversarju minn meta żanżanna l-planċir. U għal dan il-għan il-Surmas direttur Maestro Richard Buġeja, kulħadd jaf kemm waru Surmas tajbu bravu, qed iħejji. Sellimlu minn hawnhekk ir-Richard ħabib tiegħi ħafna. Nirringrazzjah tax-xogħol siwi bravu mens u ġvera. U jekk tippermettili Rej nixtieq nirringrazzjaw ukoll lill-assistent Surmas Sur William De Battista. Sellimlu minn hawnhekk William Iva. U lis-Surmas ġdid Maestro Tancred Grek li naqgħat magħna wara li ħa irreplacja lil Ġeżmon ta' Zoppardi. Nirringrazzjaw ukoll il-Ġeżmon ta' Zoppardi għax-xogħol tiegħu għax-xogħol siwi tiegħu li ta' lill-laqda mużikali Santa Maria.
Biex nerġgħu morru lura għall-kunċert ta' Sibt, se jkollna programm strumentali u vokali. Sewa. Ħankunu qegħdin niċċelebraw l-20 sena Planċir, kif ukoll l-20 sena minn meta nkiteb l-innu tal-banda. L-innu tal-banda li għandu kompożizzjoni ta' maestro Angelo Paċ u versi tal-mibki Fran Sebejjer. Li huwa wkoll Dingli, ġifieri, u ħankun qegħdin niċċelebraw l-20 sena anniversary ta' dawn iż-żewġ opri li għandha il-banda. Għal dan il-għan il-konċert ta' din is-sena se jkun animat minn barra l-banda, se jkun l-tenur Charles Vincenti, kif ukoll il-kantanti Josephine Beyer-Grek, Jonathan Attart, Sherylis Camilleri u Maria Ellul. Li flimkien se jagħtu bla dubju ta' xejn spettaklu lil dawk kollha illi se jkunu miġbura fil-pjazza ta' qudiem il-Knisja nhar lejlet il-festa. Il-kunċert mistenni li jibda l-kunċert is-Sibt 18 vera. Is-Sibt 18 ta' Awwissu. Għal ħabta tal-10 kwart se jkun hemm ukoll xi postijiet bil-qiegħda li se jkunu bingħar ħlas. Ġifieri wieħed jista' jattendi qabad jiġi hemmhekk. Eżattament mingħajr biljett bingħar ħlas u kulħadd huwa mistieden għal dan il-kunċert. Sewa, u dan allura jkun il-final tas-servizzi tagħkom jew kellha mbagħad għandkom impenn ieħor? Għandna impenn ieħor, impenn huwa l-aħħar wieħed huwa l-ħadd nhar jum il-festa. Il-marċ tal-aħħar. Il-marċ tal-aħħar iva fejn jibda minn ħdejn l-iskola minn triq il-kbira u jispiċċa ħdejn f'Misraħ Frenċabela, il-pjazza ta' qudiem il-Gazin fejn fl-aħħar ukoll se jinħaraq xi nar sinkronizzat mal-mużika mid-dilettanti tan-nar Dinglin. Franco, kif xi raqsa nistiednek sabiex fismek u fisem il-President is-Sur Kristinu Zara tgħaddi wkoll għall-awguri mis-soċjetà tiegħek għal din l-okkażjoni tal-festa. Ija nixtieq nawgura fisem l-Għaqda Mużikali Santa Marja ta' Ħaddingli nixtieq nawgura l-festa tajba lid-Dinglin kollha. Nixtieq nawgura wkoll il-festa tajba lil daw kollha li forsi għal xi raġuni ma jistgħux igawdu il-ġranet tal-festa magħna. Nawgura il-fejqan ta' malajr il daw kollha li jinsabu ma jifilħux f'dawn il-ġranet tal-festa. U nawgura wkoll il-festa tajba lil dawk kollha li m'għadhom xejn fuq xtutna ma jkunu qegħdin jistennew aħbarijiet tal-festa kif marret l-immigranti ħbieb tagħna li minn sena sena jiġu jżuruna u jgħidulna il-festa qiegħda tmur il-qudiem. Jiena min-naħa tiegħi nawgura lilek Franco ħafna aktar snin ta' ħidma b'sodisfazzjoni, b'suċċess bil-laqda mużikali tiegħek l-Għaqda Mużikali Santa Marja ta' Ħaddingli lill-President is-Sur Kristinu Zara mal-Kumitat, is-Sur Mażdetu Maestro Richard Buġell fl-isfond qed nisimgħu hawnhekk li numar viva l-banda lill-bandisti lill-partitari kollha tal-Għaqda Mużikali Santa Marja ta' Ħaddingli li żwa xewqa ta' kumplament ta' festa mill-aqwa kif nawguraw il-Wisq Reverendu Kappillan Don Ewkar iż-Żammit mal-kleru tal-Parroċċja Santa Marja ta' Ħaddingli, is-Sindku ta' Ħaddingli Sur Jien Borġ mal-Kunsilliera tal-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli laqdi Dinglin u Dingli kollha l-mill-qalb nixtuqlhom li żwa xewqa tal-festa tajba. U ntemmu dan il-parti dedikata għal Santa Marija ta' Ħaddingli billi nisimgħu l-innu tal-banda Santa Marija ta' Ħaddingli, kompożizzjoni ta' Sur Mas Angelo Pace, versi ta' Francis Sebejjer u kif għallinna Franco dan l-innu dis-sena qed jiċċelebra wkoll l-20 anniversarju tiegħu.